biex bis-solt u enerġija tiegħu jkellimna fil-ftuħ tad-diskussjoni dwar nemmnu naħdmu ninnexxu fl-enerġija. Naħseb illum kull wieħed waħda minnkom qegħdin hawn mhux sempliċement qegħdin hawn biex turu preżenza tagħkom. Illum inseħħu sehem fid-diskussjoni mhux seħħu sehem għall-gallerija. Perswas li kull wieħed waħda minnkom qegħdin hawn biex tagħtu sehem u qegħdin hawn għax tifhmu li l-enerġija hija element ferm importanti għal kull pajjiż. U importanti mħabba illi għandha impatt dirett soċjo-ekonomiku. Mingħajr l-enerġija l-ebda pajjiż ma jista' jiżviluppa u jimxi l-qudiem. Illum il-kejl ta' pajjiż kemm hu sinjur huwa kemm għandu u kemm jiswih l-akkwist tal-enerġija. L-enerġija hi fattur li tidħol kull prodott nirproduċu jew kull servizz li aħna nagħmlu li nagħtu. Fi kliem ieħor, l-enerġija għandha influenza diretta kemm pajjiżna ikun kompetittiv, speċjalment fis-swieq internazzjonali. Il-pajjiż mhux biss li tkun ekonomikament saħtu, imma min imexxi irrid jara wkoll li jkun hawn ġustizza soċjali. Jiġifieri li l-ġid jinqasam sew u ma' kulħadd. Li kulħadd ikollu għejx inxiera ta' kwalità ta' ħajja assigurata u mhux min jista' jħallas ma jimpurtax minn dak li dħol tiegħu baxx. L-akwist u l-prezz tal-enerġija għandhom effett dirett fuq il-mantiment u l-għexin tal-familja tal-ħaddiema, fuq l-inflazzjoni u l-għoli tal-ħajja. Għalhekk, l-enerġija hija l-ħobża ta' kuljum sew ta' min jaħdem kif ukoll ta' min ħaddem. Din ir-riżoluzzjoni li għandna quddiemna llum tfittex li se salvagwardja u mhux kisser dan il-bilanċ. Din ir-riżoluzzjoni li qegħdin nikkunsidraw illum titlob minna mhux biss li nassiguraw li jkun hawn ġustizzja soċjali, iżda wkoll responsabilità kbira u impenn. Impenn li naraw li tidħol it-teknoloġija neċessarja sabiex l-enerġija tasal għand kulħadd u tiġi akkwistata bi prezz xieraq sabiex ħadd ma jbagħti. Impenn sabiex naraw li jsir investiment meħtieġ sabiex tonqos il-ħela u l-inefficienza u mhux li jkollu jagħmel għalija tajjeb il-konsumatur. Impenn li pajjiżna jkollu diversi sorsi u għajuni ta' enerġija sew dawk konvenzjonali kif ukoll minn sorsi alternattivi. Impenn sabiex jeġa' jkun hawn is-serjetà u l-kontabilità fit-tmexxija u l-maniġġjar tal-enerġija. Impenn sabiex ikun hawn suq ħieles u l-għażla sabiex il-konsumatur mhux biex ikun jista' biss jagħżel mingħand min jixtri s-servizz jew prodott, imma jagħżel ukoll il-kuxjenza tiegħu anke dik ambjentali. Impenn sabiex Malta mhux biss ikollha ħażna adekwata, imma li Malta jkollha riserva tagħha. Impenn sabiex ikun hawn it-tagħlim u l-edukazzjoni partikolarment ta' kif tista' tikkonserva l-enerġija u titnaqqas il-ħela. U l-aħħar mhux lanqas impenn ta' investiment f'riċerka dejjiema u dialogu san u kontinwu mill-stakeholders kollha. Din ir-riżoluzzjoni li għandna quddiemna llum turina l-mod kif irridu naħdmu sabiex ninnexxu nagħmlu suċċess. Għalhekk kull wieħed waħda minna llum irid jomod u jarbel daw il-prinċipji
daw il-prinċipi li għanna qoddimna. Li maħħom iġibu mhux biss fidi kbar, ma jġibu wkoll fiduċa sħiħa fil-ġejjieni. Grazie, Joe.